Sirjan ta' 23 sena weġġa gravi waqt li 3 persuni oħra weġġaw ħafif wara argument bejn 4 persuni f'Marsa l-Forn. L-argument seħan ħabta ta' 7:30 ta' dalgħodu fi triq il-port. Fuq il-post marru l-pulizija li mill-ewwel stħarriġ irriżulta li qam argument bejn 4 persuni, Pollakka ta' 25 sena, Pollak ta' 29 sena u żewġ Sirjani ta' 23 u 26 sena. L-4 persuni tieħdu lejn l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. L-investigazzjoni tal-pulizija għadhom għaddejjin. Mara ta' 31 sena li toqgħod ħażabbar weġġat serjament u raġel ta' 49 sena mill-istess lokalità indarab gravi wara li kienu involuti f'inċident ta' traffiku f'Ħażabbar. L-inċident seħħ għal-ħabta ta' 6:30 ta' filgħaxija fi triq Villa Bate, Ħażabbar. Il-pulizija marret immedjatament fuq il-postu mill-ewwel stħarriġ irriżulta li seħħet ħabta bejn Bowser u Land Rover Discovery. Fil-Land Rover kien hemm ukoll raġel ta' 27 sena residenti Ħażabbar. Fuq il-post issejħu l-membri tal-Protezzjoni Ċivili u tim mediku sabiex jassistu u ambulanza ħadet lil persuni li kienu fil-vettura l-Isptar Mater Dei għal kura meħtieġa. Ix-xufir tal-Bowser ittieħed għal kura ġewwa ċentru tas-saħħa. Il-Maġistrat tal-Assa Dr. Gabriella Vella ġiet infurmata bil-każ u ħatret inkjesta. L-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin. Ġermaniża ta' 29 sena li toqgħod ħaltarxin weġġat gravi wara li kienet involuta f'ħabta f'Ħażabbar. L-inċident seħħ il-bieraħ għal-ħabta ta' 7:30 ta' filgħaxija fi triq Sana Nard. Fis-stqarrija l-ħadd il-pulizija qalet li mill-ewwel investigazzjonijiet irriżulta li l-mara ntlaqtet minn karozza li kienet qed tinstaq minn mara ta' 59 sena li toqgħod il-musta. Il-vittma ngħatat għajnuna minn tim mediku, ittieħdet l-Isptar Mater Dei b'ambulanza u ġiet iċċertifikata li weġġat gravi. Il-pulizija ddejja bl-investigazzjonijiet dwar il-każ.